Għal 3 darbiet illum fl-Evanġelju Ġesu jistaqsi lil Pietru, tħobbni int aktar minn dawn? U Pietru jgħidlu iva mulej inti taf li nħobbok, u kważi mbagħad mat-tielet darba ħassa fsa ta' qalb li qed isaqsih għal 3 darbiet, imma Ġesu kellu skop għaliex saqsih għal 3 darbiet. Rrid li l-Pietru joħorġu mid-dnub tiegħu, jifdih mid-dnub tiegħu. Pietru li kien ċaħad lil Ġesu għal 3 darbiet. U għalhekk meta der Ġesu rxoxt lil Pietru ma qallux x'għamilt li, jew għajjat miegħu jew fakkarlu il-dnub tiegħu, imma rrid li bl-imħabba u b'da dialogu ta' mħabba joħorġu mid-dnub tiegħu ħalli jurih fiduċja sħiħa. Fil-fatt Ġesu jgħidlu ira il-ħrief tiegħi. Jagħtih din il-fiduċja li issa jkunu illi jira il-ħrief li huma ta' Ġesu, mhux ta' Pietru. Nitolbu l-mulej ukoll li aħna ikonna din l-imħabba kbira leħ u li Ġesu wkoll lilna joħroġna mid-dnub tagħna biex aħna nissaħħu fl-imħabba kbira leħ.